Il-biċċa l-kbira tal-persuni li ġew f'pajjiżna jfittxu ażil jinsabu f'riskju ta' faqar. Dan irriżulta minn rapport bl-isem Struggling to Survive maħruġ mill-Aditu sul-GRS Malta li jagħmlu riċerka fost 125 persuna minn 72 dar. Kollha persuni li ilhom sa mill-2014 jgħixu barra mid-detenzjoni ta' ħalfar bi 33 minnhom taħt 18-il sena. L-esperjenza ta' faqar hija realtà kemm fost dawk li għaddew mill-proċess u laħqu status ta' refuġjat bl-ogħla livell ta' protezzjoni kif ukoll fost dawk li l-applikazzjoni tagħhom ma ġietx aċċettata. Id-dħul medju ta' persuna f'din is-sitwazzjoni huwa ta' ftit aktar minn 4,000 euro fis-sena, filwaqt li dawk li jirnexxielhom isibu impjieg full-time jaqilgħu medja ta' 9,892 euro fis-sena. Dan filwaqt li 40% ta' dawk li għandhom impjieg jaħdmu part-time. Katrin Camilleri mill-GRS Malta fissret kif minn nies intervistati 50% qalu li jinsabu f'qagħda ta' ċaħda materjali. Ħareġ b'mod ċar illi persentaġġ għoli ħafna jesperjenzaw il-faqar u ċerti drabi dan ikun faqar estrem. Allura aħna minna diversi rakkomandazzjonijiet kif dan il-fenomenu jista' jiġi b'xi mod tajjeb jiġi b'xi mod imnaqqas fost din il-popolazzjoni. Kundizzjonijiet li jikkontribwixxu għal diffikultajiet oħra, mhux biss iżda wkoll problemi ta' saħħa fiżika li iżda dwar il-kura għalihom spikka s-sodisfazzjon tal-migranti. Meta niġu għall-kura medika hemm dritt f'kważi kull kategorija hemm dritt ta' aċċess għal kura medika u fil-fatt kemm l-aċċess kif ukoll il-kwalità tal-kura medika u Malta hija tajba ħafna. Sodisfazzjon li mhux biss jinħass u japprezzawh fil-qasam tas-saħħa iżda anke fuq oqsma oħra. Anki pereżempju fil-qasam tal-edukazzjoni fejn sar titjib sinifikattiv meta niġu għall-aċċess, però it's a work in progress. Għad fadlinna x'nagħmlu biex min jiġi Malta jfittex il-ken u qed jgħix fostna ikun jista' jgħix dinjità. Minkejja dan jeżistu ostakli u għalhekk ir-rapport jagħti għadd ta' suġġerimenti fosthom li jintuża r-rapport tal-Caritas bħala linji gwida għall-awtoritajiet li tiżdied il-paga minima, li s-servizzi ta' sapport tax-xogħol ikunu estiżi għal kull min fittex l-ażil xi darba u li jiġi wkoll iffaċilitat id-dħul ta' dawn il-persuni fid-dinja tax-xogħol. Nissuġġerixxu li jkun hemm miżuri u programmi biex l-integrazzjoni tal-nies li ġew Malta jfittxu l-ażil tkun faċilitata. Tajjeb, jiġifieri li aħna ngħinuhom biex huma jintegraw ruhom mhux biex fis-soċjetà tagħna imma anke fis-suq tax-xogħol tagħna.